Il-problem li qed jaffaċċjaw Sajjida Maltin Wawċin fis-saj tal-Lampuki minn dajjes maħsuba ta' Tunezini kienet il-qofol ta' diskussjoni bejn pajjiżna u l-Kummissjoni Ewropea. Dan waqt laqgħa tal-Ministri Ewropea l-Agrikoltura u s-Sajd fejn jidher il-Kummissjoni se tkun qiegħda ssaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta sabiex tinstab soluzzjoni għal din il-problema. Il-problema ilha għaddej għall-numru ta' snin fibħra internazzjonali, batta Sajjida Tunezini allegatament jaqbdu l-Lampuki minn xkejja li kunu tpoġġew minn Sajjida Maltin u Wawċin u wara jkisruhom. Iżda fl-aħħar ġimgħa żdiedu n-numru ta' inċidenti rapportati fejn Sajjida Maltin u Wawċin qegħdin ikunu allegatament medda mit-Tunezini b'armi bħal skieken u anke Molotov cocktails. F'xi okkażjonijiet dehret ukoll lanċa mlaqma il Bin Laden li teddet li tibqa' dieħla fuq dajjes ta' Sajjida Maltin. Fid-dawl ta' dan kollu segretarju parlamentari għas-Sajd Clint Camilleri qal il-Kummissjoni Ewropea se tkun ukoll qiegħda tressaq il-pożizzjoni ta' pajjiżna fil-Kummissjoni Ġenerali għas-Sajd fil-Mediterran fejn Malta se tkun qiegħda tagħmel il-parti tagħha biex tinstab soluzzjoni. L-awtoritajiet Tuniżini stess jixtiequ isolvu din il-problema il għaliex qegħdin naħsbu li ħafna minn dawn il-bastimenti huma mod probabbli ferm qegħdin jagħmlu dan is-sajt b'mod illegali u b'mod li mhux il-leċenzjat. Is-segretarju parlamentari tkellem ukoll dwar diskussjonijiet li kien hemm rigward il-kwoti tat-ton. Irridu naraw issa kif nimmanaġġjaw l-istoks tat-ton. Iżgur tal-ispat ta' biex ikollna ukoll stoks sostenibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.